x'ħanejdulhom il-papaz illum il-daddies kollha tad-dinja? Happy? Father's Day. Happy Father's Day, bravo! Immexxi kumpanija ta' Electronic Clippers fuq mobiles quick fix. X'għallu nagħmel imma? Urjom daqs jagħmel il-papax. Niżjed raġel li jeqbed. Mela aħna llum rġajna ltqajna fuq is-sufan, ir-rokna malija mhux veru. Mhux. Ħan nitkellmu ftit fuq il-papa llum. U x'ħanejdulhom il-papaz illum il-daddies kollha tad-dinja? Happy? Father's Day. Happy Father's Day, bravo! Poġġi naqra ħdejja. Issa dak, ġib il-ktib. Għax hemmhekk tibna. Jien. Issa, unek għandek il-mistoqsijiet fuq il-papa, alright? Ħanaqrawhom u ħatwiġibhom li ħanara kemm tafu l-papa tiegħek. X'ismu l-papa tiegħek? Baba Chris. Papa Chris, bravo, tajba. Kemm għandu żmien il-papa? 33. Disa sejtilu qabel imma veru. U l-mami kemm għandha żmien? Kemm għandha żmien il-mami? Kemm għandha żmien il-mami? Tilbes noċċali biex tarhom. Kemm għandha żmien il-mami? 33. Ukoll? Dejja, minn 50 nżidna l-33. Isma' kemm taħseb li jħobbok il-papa? Aħma. Ħafna ħafna. U inti tħobbu l-papa? Tajjeb. Isma' taf x'inhu l-kulur favorit tal-papa? X'inhu? Green. Il-green uħobb ħafna l-papa. U l-annimal favorit tal-papa taf x'inhu? L-animal? Wolf. Il-wolf? Taħseb? Rajt. U l-papa xi jħobb jiekol? Daddy. Spaghetti jħobb jiekol il-papa? Dak taħseb li l-favorite tal-papa? No, rajt, mbagħad naraw. U l-papa fuq it-television, xi jħobb jara? Football. Il-futbol! Alright. Tal-aħħar waħda. Sissa sejjer tajjeb, Il-papa, xi jagħmel ix-xogħol? Baluki għafis, u xi jagħmel ix-xogħol? Ara lok, xi jagħmel il-papa x-xogħol? Kif imma? Urini naqra. Kif? Xi jagħmel il-papa x-xogħol? X'ħad tagħmel? Bum! Bej. Xi jagħmel ix-xogħol il-papa li? Issa għandek l-assistenta ħaturina. Ħares naqra lej, ħares naqra lej il-video, u rjom daqs jagħmel il-papa. Imma l-papa jsew il-mobiles biex ikissirhom. Ikissirhom il-papa? Rajtu mela bekk jiġu jsewwu mbagħad għax ikissirhom. U issa daw ħansaqsihom il-papa jien, ħanara naqra kemm qed taqblu fit-tweġibiet. Tajjeb, mela issa ħanajat il-papa. Ħanara naqra tajjeb. Ħanara kemm mur tajjeb. X'taħseb inti li mur tajjeb? Lowk. Ara ħadlek id-duċċa lill-profs. X'taħseb li mur tajjeb? Taħseb li mur tajjeb anke jienek naħseb tassa naraw. Alright? Ħanaraw x'wieġeb il-papa Chris. Issa qlibna l-folja li minn tafa direttur. U hawnhekk għandna l-papa tal-ijiem, il-papa Chris. Hello. Alright? Kif tħossok il-mewa darba li qed Darba nindaw. fuq il-podcast? Kif il-mewa għadi? Użgur, għax id-dinara l-wicċek il-fuq b'15 sena issa. Zaba, jina diġa kxiftek xismek.
X'ismek inti, papa? Mela jisimni Christopher Attar. Mela ġabħazina li, max Chris għalinna. Issa naraw noddu wix tajba. Ġiblek l-bajna ħanejdu. Grazzi, thank you. Issa ħejtna L-assistent ġablek l-ilma. Grazzi, sor assistent. Telli tiħod li ħsieb il-mistednin tagħna. Mela, Happy Father's Day l-ewwel Thank you. Papa Chris. Kif tħossok li wara li sirt papa? Li ma għandna żewġ titfali na inti li jmulluk, the boys. Kif tħossok? Kif tħossa l-inbidlet il-ħajja wara li sirt missier? Responsabilta kbira, fl-istess ħin qed nipprova nsib il-bilanċ li nkun preżenti magħhom u narhom jikbru u jġeddu l-memorja ta' meta kont tifel jien u nipprova ntihom u nitalmu minn xulxin. Nitgħallem minn għandhom u fl-istess ħin ngħaddi l-esperjenza tiegħi fuq din il-ħajja l-tfal tagħna wkoll. Ifhem, li tkun missier ma tiġix b'menwil, xi ħaġa li anke jiena bħala om li nitalmu minn xulxin. Jiena nitgħallem minnek, inti titgħallem minni, nitalmu minnhom għax jgħalmuna satejt kull-jum, il-ħin kollu. Ġifieri, imma overall naħseb li għalkemm ikun hemm ġranet illi nkunu għajjenin, konna ħafna fuq il-plattana, allura ovvjament nkunu diġà overwhelmed, naħseb illi hija waħda mill-iżjed esperjenzi rewarding, ħan nitkellem għalija bħala om. U nara fik żgur li forsi kemm meċċeżad dal-kliem, nara fik kull-jum illi it-tfal jidhru li tuk esperjenza rewarding. Mela jiena saqsejk ftit mistoqsijiet illi fuqek. Mar tajjeb on the whole, naħseb għax anke jiena qbilt miegħu, naħseb illi qata ħafna minnhom. Issa, jiena saqsejtu, ovvjament x'ismek li diġà xiftek li qedlek il-Papa Chris. Kemm għandek żmien? Mela għandi 33. Tajjeb ġibta li 33 għandu l-papa. Għanmetlek, mela vekkan tafa. Għax l-ewel 14 għal anka jena smajtu. Ġara ġejna aħmana. Laqmana. L-ewel għalinna li għandu 14. X'saqsejtu iżjed jena. Kemm taħseb li jħobbok il-papa? Ħafna. Ħafna. X'inhu il-kulur favorit tiegħek? Għandi ħafna, m'hemmx daqshekk kulur partikolari ma naħseb kieku green. Tajba, bravo! X'inhu l-annimal favorit tiegħek? Għandi tnejn naħseb wolf u hummingbird. Kif kont tafa? Kien jafa darba naħseb qed ftakar kont qed l-wolf il-favorit. Jiena ma kontx ċerta fuq għax inqal il-wolf, ma nafx għalfejn, naf li jogħġbok imma ma kontx ċerta li hu l-favorit tiegħek, allura qed naħseb din proset li jiem. Imma din ma naħsibx laqa tagħha. X'inhu l-ikel favorit tiegħek? Jiena qasna fa xorta minni. Kel favorit. Ifhem naħseb skont iż-żmien imma kuskusu. Naħseb li ktar li għaġobni. Tal-borma mela. Kuskusu naħseb li ktar li għaġobni. My favorite. Però ma kontx naqta laqqasien, ma nafx għalfejn kod ngħid pizza. Ġifieri l-għallijiem u laqqasiena maqtajna, però li kelli xi ħaġa li vera dejjem nevolvi għax anke li kelli favorit tiegħi li kelli sa sentejlu mhux l-istess li llum fil-verità. X'saqsejtu iżjed illi jiena? Jiena saqsejtu rajt xi tħobb tara fuq television. Documentaries u football. Football semmaja u kien ċert fuqha. Naraw ir-Reds aħna kif nagħmlu. Qed ifidġi. Reds. Issa l-aħħar waħda x'jagħmel il-papa x-xogħol? X'tagħmel? X'tagħmel ix-xogħol inti? Ma tantx tak reputazzjoni tajba tifel. Le, sejdilna x'tagħmel inti ħanaraw.
U mbagħad jiena nfittex il-provi u naraw min kellu raġun hu. Mela, immexxi kumpanija ta' Electronic Clippers. Fuq mobiles quick fix. X'għalli nagħmel imma? Il-tifel qal li titkissru il-mobiles biex Ejja. issewwihom. Għax qabad mazza mobile u beda jagħti fuqu. Jiena ħadha mill-riċerka tiegħi, ħalli nara min kellu raġun. Mara li kelli tkisser. Għapparti, bat tifel għalli għanki titkisser, issa jek tissuri li qabel u bat titfaxu li fuq il-mejda bat mal-ewel daqqajtin, ma nafx. ħanara naqra, jena ħanġi insus, ħanara naqra minn għandu raġun, għax f'din il-mistoqsija ma qablux, wieħed għalli li jisawwi u li ħorla għalli li jkisser. Imma raw naqra, x'sibt jien. Minn dak il-video rajtu illi li kellu raġune, vera l-Papa Chris iżabbat fuq il-mobile iż xogħol, imma forsi bħin ieħor isewwihom. Ġifi jaf kellhom it-tnejn raġuni ma minn dak il-video li ta' risposta tajba. Qabel ngħaddu għall-parti li jmiss, nixtieq ngħid Happy Father's Day, id-dedis kollha, l-missirijiet kollha tad-dinja, ovvjament mod speċjali raġel tiegħi, il-papa tal-Liam Luke, il-missieri, il-kunjatu u l-familjari kollha li għandhom it-tfal, u kif ukoll daw kollha illi b'xi mod jagħmlu rwol ta' missier fil-ħajja ta' ħaddieħor. Mela jiena qiegħda ġodar mdawra bl-irġiel sewwa bir-raġel u two boys. Allura ħanamlu logħba, ovvjament Luke għadu wisq żgħir biex jipparteċipax, ovvjament għadu qed jiżviluppa l-karattru tiegħu u din naraw naqra x'jagħmel u ma jagħmilx allura din logħba ħatkun bejn il-papa u Liam. Tajjeb, ħanaraw naqra liema l-iżjed raġel li u naraw. Tlaqna. L-iżjed raġel store views. L-iżjed raġel li jeqret. Baba. Li ħabbex, inti. L-iżjed raġel li jieħu paċenzja bik. L-iżjed raġel li jiekol. It-tnejn jieklu. Ejja! No. No. L-iżjed raġel li jagħmel ħaġa. Lilja. No, Lilja. Alright. Mommy. L-iżjed raġel li jaqlaq wejjeġ. Għalajt li jieħol. Raġel li tieħu paċenzja biha. No, Mama. Itnallittom. L-iżjed raġel li jfiżdek. L-iżjed raġel li tħobb. No. No. Thank you. Happy Father's Day lil kulħadd.